Victoria Hotspurs burja konvinċenti kisbu rebħa meritata kontra leaders Nadur Youngsters biex bekk telfu wkoll l-ewwel punti lill-istess avversarji. Hotspurs deru sa minn l-ewwel ħinijiet determinati li jakkwistaw suċċess massimu minn dan il-konfront li bih iżommu l-pass mat-timijiet ta' fuq li issa kollha jinsabu pratikament igruppjati ma' xulxin. Biktar attenzjoni rebħa rabtija setet kienet anka ikbar fejn kienu anke jaċċertaw satmim l-ewwel taqsima biċ-ċansijiet li huma jkrea. Minħa l-oħra leaders Nadur Youngsters minħa tagħhom ħassew nqas ta' Joseph Buttigieg li kien sospiż u t-tibdil pożizzjonali li jagħmlu iktar ħawadhom biex minn dan approfittaw Hotspurs li ftit tagħhom ċans jissettilgħu. Victoria Hotspurs ċarif l-intenzjonijiet tagħhom ħarġu aggressivi fejn wara 9 minuti huma fetħu l-iskor. Xut minn barra l-kaxxa ta' Daniel Farrugia kien imblokkat bil-ballun jasal għand l-ex Erkin Kwankwoli mill-viċin Elep l-Istif Sultana. Nadur wiġbu fl-14 minuta permess ta' Anthony Portelli illi kellu l-konklużjoni tiegħu salvata minn Mark Grima. Fuq naħa l-oħra 5 minuti wara Ryan Grech tefa barra wara pasta Jasmont Sherry. Fis-26 minuta Hotspurs kellhom ċans tajjeb li jirdoppjaw meta huma ġew mogħtija penalti għal fawl ta' Peter Paul Buttigieg fuq Jasmont Sherry iżda oċenna għan Janju telef l-opportunità meta xaħed barra minn 11 metru. Madankollu Hotspurs komplew jinsistu fejn 3 minuti wara kien Peter Paul Buttigieg li jeveta gol ċert meta klerja minn fuq il-linja xxut fil-baxx ta' Erkin Kwankwo wara azzjoni personali. Nadur wieġbu fil-35 minuta b'konklużjoni ta' Kejli Russell li kienet imdawra għall-corner mill-goalkeeper Mark Grima. 5 minuti wara Hotspurs fortunati meta tentattiv ta' Ryan Grech spiċċa mal-lasta u fit 43 minuta kien Steve Sultana li wetta save diffiċli għall-corner fuq konklużjoni ta' Ann Janwu. Qabel tmiem it-taqsima, Anthony Portelli naqas li japprofitta minn żballa fid-diviża rabtija fejn hawnhekk ikkonkluda tajjeb biex Grima salva mingħajr l-ebda diffikultà. Fit-tieni taqsima Hotspurs baqgħu l-aħjar fejn wara 6 minuti Erkin Kwankwo falla bi ftit. Madankollu fis-6 minuta huma rdoppjaw meta l-istess Inkwankwo għadda tajjeb fuq ix-xelluk, id-diviża tal-Youngsters naqset li tikklerja biex uċenna għan Janwu approfitta meta tefa' flasti fojta. 6 minuti wara Hotspurs reġgħu kienu insidjużi iżda Inkwankwo konkluda ħażin minn qagħda tajba. Mal-kwart tal-logħob wasal it-tielet gol u rabti b'daqqa ta' ras ta' oċenna għan Janwu wara kross ta' Inkwoko. Bekk l-attakk Niġerjan hawnhekk l-attakkant Niġerjan Ann Janwu laħaq l-ewwel post tal-aqwa scorers b'erba' gowls lil Claudia Awn Tunes ta' Nadur. Il-Youngsters iktar mifxula komplew jgħaddhom iktar perikli fejn fit 18 minuta Sultana mblokka d-daqqa ta' ras ta' Oliver Farrugia wara kross ta' Ryan Grech. Fl-43 minuta kien is-sostitut Marvin Buttigieg li mar viċin li jkabbar il-vantaġġ iżda l-konklużjoni minn barra l-kaxxa għaddiet lew ċentimetri joli. 3 minuti wara Nadur marru viċin il-gol ta' konsolazzjoni iżda daqqa ta' ras ta' Anthony Portelli wara azzjoni ta' corner spiċċat mal-minduda. Iżda Hotspurs komplew jiddettaw il-lob fejn fl-aħħar minuti l-ewwel kien Sultana li wetta sejf tajjeb fuq xutta ta' Ann Janwu u mbagħad kien il-kapten Noel Borch li fallu okkażjoni faċli meta minn taħt il-lasta tefa' barra. Referi tal-partita Kevin Azzopardi. Michael Vella rebħa konvinċenti ta' 3-0 kontra Nadur Youngsters kien huma leaders tal-kampjonat kienu ġejjin minn 3 rebħiet konsekuttivi u intom rridu rebħa bil-fors minn din il-logħba. Iva kif qed tgħid rebħa importanti ħafna, kienu dawn kienu 9 punti u aħna tlieta li kieku rebħulna naħseb kienu jiġi 9 punti vantaġġ, mhix ngħidlek kien diffiċli, imma kien tkun daqsxejn ibs iktar biex niċċarrinġew magħha. Kienet forsi xi ftit sorpriża l-mod kif akkwistajtu din ir-rebħa, forsi stajtu kollha laqtuha fl-ewwel taqsima. Efemni, fl-ewwel ħaf anki kienet kif bdiet il-logħba bdejna tajjeb ħafna, mhux is-soltu efemni, imma dit darba bdejna tajjeb ħafna, sibna gol kmieni, kellna efemni penalti u tlifna żewġ open chances. Ma efemni, għalmenu meta jiġri hekk is-soltu tlaqat il-gol ta' dro, aħna fit-tieni ħaf riġna u sibna żewġ gowls oħra. Irġani rajna wkoll xi tibdil fil-formazzjoni, inti ma bdejx f'din il-logħba kien hemm Ryan Grech li beda. Efem, aħna qed skwadra ta' 18 plejer u jien ngħidlek 18 kapaċi jilagħbu. Illum ma bdejx jien u beda Ryan, lab logħba tajba ħafna, efimni, daħal Marvin u Kiel, kien għadu ma rabx
xejn miskejn. Le, fimni, tittuħu daċċen paċenzja, l-importanti li jirbaħ it-tim fl-aħħar mill-aħħar. Naħseb li din kienet logħba li terġa' tpoġġi jkun fost il-favoriti jew fil-ġlieda rebħ tal-kampjonat. Fimni, bdejna laqatna 5 goals, issa żammajna 6 clean sheets, id-diviża donna dat is-soda l-attakk qed jaħdem li midfielder jilgħab tajjeb, jiġifieri. Biftitlaku nistgħu naslu, ma ovvjament dejjem fil-futbol titilak miegħek ukoll. Sejvier għattart telfa ta' tlieta bxen kontra Victoria Hospers iżda forsi l-aktar nota negattiva il-wirja diżappuntanti illum. Għallum bħala wirja naħseb labna ftit ħażin. Inħallu din l-logħba rajnu, nħal issa ninsaħu dar ir-riżultat. Għandna diżappunti naħseb tajjeb diżappunti minn erba' logħbiet. Nħarsu l-qoddim u nippruvaw nirbħu. L-logħba tal-lum forsi kulħadd il-plejers kulħadd żbalja xi ftit, nitalmu mill-iżbalji. Pruvaw il-logħba li jmiss neħdu 3 punti hu. Ħalli nibqgħu hawn fuq issa, nippruvaw nibqgħu hawn fuq sal-aħħar. Kelkom lil Josef Buttigi x'nieqes issa forsi mhux skuża biżejjed, forsi aktar xi konfidenza żejda wara it-tliet rebħiet li akkwistajtu fil-bidu tal-kampjonat. Aħa le naħseb tirbaħ l-ewwel 3 logħbiet jisu kif taqbad tgħid, jisu ta' stejt dis-sena ħankunu hemm, fimt? Wara li sara ddiet konna batejna ħafna. Il-Josef ħassejnih, ver, ħassejna l-veloċità tiegħu minn mal-linji. Ħassejnih il-Josef, ma mhix skuża biżejjed, u għax naħseb still stajna ħadd niżjed minn din l-logħba, imma kif qedtlek mar. Nippruvaw nitalmu mill-iżbalji tagħna stess u naħdmu fuqhom fit-training naraw fejn żbaljajna. U l-logħba li jmiss niġġieldu biex nerġgħu nieħdu 3 punti kontra s-Savin issa. Logħba oħra li ħadd tkun qiebsa żgur.